Innaħħsu l-kontijiet hija linja gwida oħra li tifforma parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Meta kien qed jitkellem waqt is-sessjoni tal-Kungress bit-tema Enerġija l-Futur, il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jagħti lil pajjiżna politika dwar l-enerġija li tkun holistika u li tkun tinkludi strateġija dwar l-oqsma kollha, inkluż l-użu tal-enerġija alternattiva, provvista tal-enerġija sostenibbli u l-esplorazzjoni taż-żejt. Permezz ta' din il-politika, gvern ġdid iraħħas il-kontijiet. Fost il-punti li tqajmu mill-kelliem ewlenin waqt is-sessjoni kien hemm it-tfittix taż-żejt fejn tkellem il-ġeologu Dr. Peter Gatt. Aħna pajjiż li għadna qed nibdew il-proċess ta' esplorazzjoni taż-żejt għalfejn ngħid hekk għax f'dawn l-aħħar 50 sena kull ma ħaffirna aħna huwa 12 bir, jiġifieri bilkemm bdejna nħaffru għaż-żejt. Bħala average dinji għal kull 37 bir li jitħaffer wieħed biss jagħmel suċċess, issa immaġina aħna ħaffirna 12 biss. Jon Darmanin tkellem dwar il-bżonn li pajjiżna ma jibqax jiddependi fuq iż-żejt fejn qal li bil-gass tonqos l-ispiża u tikber l-effiċjenza. F'din is-sessjoni tkellmu wkoll il-bioloġista Dr. Joseph Bohaġar u l-inġinier Frederick Azzopardi flimkien ma' diversi membri tal-pubbliku. Aktar tard, f'sessjoni oħra bit-tema Nibnu soċjetà ġusta kienet approvata linja gwida Soċjetà ġusta fejn kulħadd jista' jimxi l quddiem. Fl-intervent konklusiv id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Tony Abela saħaq kif il-Partit Laburista huwa l-partit li jrid il-ġustizzja soċjali kif tistqar l-istorja tiegħu waqt li saħaq fuq il-ħtieġa ta' distribuzzjoni tal-ġid b'mod ġust. Sessjoni nfetħet mill-konsulent fil-qasam tal-persuni b'diżabilità Joe Gerada. U naħseb hija responsabilità primarja tal-Gvern biex jara l-isfidi tal-familji x'inhuma, mod partikolari il-mod kif se jintegraw il-ħajja tax-xogħol mal-ħajja tal-familja, ir-rwol tat-tfal, l-ixxu ta' child care centers, imma anki meta jiġu kriżijiet, jiġu diffikultajiet il-familji bliema mod se jsibu l-appoġġ f'ħinu tal-kwalità li għandhom bżonn u minn nies kompetenti li se jtuhom kwalità ta' servizz. Saru interventi minn persuni li jirrappreżentaw firxa wiesa ta' oqsma fosthom il-persuni b'diżabilità u LGBT. Spikka l-intervent ta' Filip Rizzo, missier ta' tfajla bid-Down syndrome, li sqar li jixtieq li bintu tmut qablu għaliex ma jaf se jiġri wara mewtu. Lil dan il-missier Joseph Muscat li kien preżenti għad-diskussjoni wedu li kien se jżomm kelmtu li mhux biss jipprovdi residenzi fil-komunità iżda wkoll taħriġ matul il-ħajja. Iva, jien nisserraħlek rasek li ħatkun rasek mis-servizz ħatkun qabla tifla tifla ħatkun cared for mis-soċjetà kollha.